il-voti jitkellmu weħdhom. It-talba tar-residenti hija ċara. Madankollu minkejja x-xewqa tar-residenti tal-Gargur, is-Segretarju Parlamentari Ellison Zerafa Ċivelli ma tara xejn ħażin li l-Labor steraq it-tmexxija ta' dan il-Kunsill Lokali. Fil-lokalità tal-Gargur għalfejn qilbtu kollox taħt fuq. Mhux inqaleb kollox ta' taħt fuq, dak huwa riżultat tad-demokrazija tas-sistema kif jinħatru jintgħaddu. Literalment armejtu għad-demokrazija għaliex il-poplu vota, residenti votaw għas-Sindku Helen Gawci u tmorru kontra x-xewqa tagħhom. Jekk tħares sew lejn il-liġi tal-Kunsill Lokali, il-liġi tal-Kunsill Lokali tgħid li l-Kunsill Lokali li ġab l-akbar ammont ta' kunsilliera dak il-partit għandu jmexxi dik il-lokalità. F'risposti li tat lil Net News supparti li kienet fatwalment skorretta iżdefnet fin-nofs anka kunsilli oħrajn. Tant li spiċċat tattakka it-tmexxija tal-Kunsill ta' Ħażebbuġ li jinsab immexxi mis-Sindku Indipendenti Steve Zammit Lupi. Qed nispjegalek x'tgħid il-liġi tal-Kunsill Lokali u kif jiġu elettu magħżula s-sindki fil-Kunsilli Lokali. Kontra d-demokrazija. Le. U l-għedin tmorru kontra x-xewqa ta' residenti però li dawet tisemmaw leħinhom għamlu petizzjoni u qed tinjurawhom. Intu l-ġurnalista ma ħanamillek mistoqsija lura. Kif tqabbel dak li ġara fil-Kunsill Lokali tal-Furjana ma dak li qed jiġri fil-Gargur f'Ħażebbuġ li minkejja li l-Partit Laburista għandu l-maġġoranza tal-voti kemm fil-Furjana kif ukoll f'Ħażebbuġ imma m'għandux sindku li jirrappreżenta dik il-maġġoranza. Dik hija s-sistema elettorali. U ġabu iżjed voti, f'dal-każ Helen Gawci ġabet iżjed voti. Nitolbok issegwi daqsxejn tara xi tgħid il-liġi tal-Kunsill Lokali u kif jiġu magħżula. Jien għandi rispett kbir lejn is-Sindku Helen Gawci. Votanti m'għandkomx rispett. Imma il-voti u d-deċiżjoni fil-laqgħa tal-Kunsill hija suprema. L-erba' filgħaxija għaddiet il-mozzjoni ta' sfiduċja fis-Sindku tal-Partit Nazzjonalista Helen Gawci. Mozzjoni mresqa mill-Kunsillieri tal-Partit Laburista u bil-barka tal-ogħla uffiċjali fl-amministrazzjoni tal-Labor sabiex issa s-Sindku l-ġdid se tkun il-Kunsilliera tal-Labor Marea Meli. U minkejja l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' Helen Gawci, Marea Meli stqarret li għalissa m'hemm ebda evidenza li fuqha huma bbażati s-suppost allegazzjonijiet li qed isiru. L-evidenza ovvjament issir minn kif tgħid investigazzjoni. Ġifieri l-investigazzjoni għadha ma saritx imma il-Kunsill dar. Ma tagħmilx. Aħna mxejna mal-att tal-Gvern Lokali. Helen Gawci sa inqas minn sena ilu kisbet ma' 800 vot li huwa iktar minn kemm ġabu voti l-kunsilliera kollha li votaw favur il-mozzjoni kontrija. Intant wara dan kollu tul il-jum tal-ħamis il-Kunsill tal-Gargur żamm il-bini tal-Kunsill magħluq minħabba dak li iddiskriva kwistjoni amministrattiva.